Ikompli l-beħ tal-każini tal-Partit Nazzjonalista hekk kif mistenni li jekk dan ma jsirx, il-finanzi tal-partit ma jwaslux sa iktar minn tmiem Jannar. Żvelat dan il-Gazzetta Malta Today li filwaqt li tikkonferma dak żvelat mill-Gazzetta Kulħadd nhar il-Ħadd li għadda, jiġifieri li se jinbiegħu il-każini ta' Fler Deli u Ħalaxaq, żiedet magħhom dawk tan-Naxxar u ż-Żejtun. Minkejja id-dikjarazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil, il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista mhuma xejn fis-sod. Dan għax skont is-sorsi tal-Malta Today, is-sitwazzjoni hi prekarja saħansittra qabel wieħed jinkludi il-ħatrit ta' Adrian Delija, bħal-ħatra ta' Pier Portelli bħala Chairman Eżekuttiv tal-Midja tal-Partit. Il-Gazzetta tispjega li bosta ftehimiet ta' beħ ta' każini kienu iffinalizzati minn Enfenek meta kienet President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, biex bekk l-amministrazzjoni preżenti baqgħet mingħajr wisq għażla. Però jidher li Delija u t-tim tiegħu qed jikkunsidraw il-beħ ta' iżjed każini bit-tama li jsaħħaħ il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista li jinsabu fi stat ħażin ħafna. Dan juri wkoll U-turn oħra mill-kap Adrian Delija li filwaqt li fil-kampanja għat-tmexxija saħaq li l-każini jrid isaħħaħhom, issa ċaħat kliemu stess. Mela inti fil-kampanja l-kap kont għamilt weda solenni li tesserati li mhux ħadbih il-każini tagħhom. Korretta, ma ċekk jiena qatt ma nista' nagħmel ebda weda qabel ma nidħol, qabel ma nara, qabel ma nifhem x'inhi l-pożizzjoni finanzjarja tal-partit. L-ewwel nixtieq nirringrazzja lil kulħadd illi mela dan il-każin tant illi nibda newden kif għandna inkabru il-każini tagħna mhux inbijawhom, għandna nagħmlu l-każini tagħna mhux biss iktar aċċessibbli imma verament il-post fejn il-poplu nazzjonalist ikun jista' jintaqa'. Il-każini tagħna rridu intuhom ħajja ġdida, nifs ġdid. Il-każini tagħna huma d-djar tagħna. Dikjarazzjoni li taret marrieħ finqas minn xarej minn Adrian Delija ħatmun tal-Partit Nazzjonalista.